Allura qed naraw jaraw kif il-valur tal-ħajja, il-qdusija tal-ħajja qed jiġi mittikel ukoll. L-istess fejn jidħol pereżempju il-valur tal-familja u l-valur taż-żwieġ. Ngħixu f'mumenti fejn x'nifhmu biż-żwieġ u x'nifhmu b'familja ma naqblux bejnietna. Hija diffiċli ħafna anke biex nagħtu definizzjoni ta' x'inhu żwieġ u diffiċli ħafna anke biex nagħtu definizzjoni ta' x'inhi familja. Mentri il-Vanġelu kien ta' aspirazzjoni għal snin twal fil-komunità Ewropea, fil-kontinent tagħna, biex seta' jagħti dawl ċar fuq ir-relazzjonijiet ta' bejnietna biex nifhmu x'inhu huwa żwieġ u l-familja anke kif iridu Alla u kif huma fl-istat naturali tagħhom. X'qegħdin ngħidu eżistiji? Qegħdin ngħidu mela li għandna valuri illi żammejnihom però neżdajnihom mill-qawwa ta' Ġesu. U għandna valuri li saħansitna warrabnihom u bdinnihom għal valuri oħrajn. Se nagħmlu quddiem din is-sitwazzjoni aħna bħala nsara eżistiji. ċertament jekk tħares lilek innifsek u taħseb li inti tista' toħodha waħda kontra l-qawwa kulturali massiva li tbidlet, faċilment taqta' qalbek u tgħid isma' jien hawnhekk x'qed nipprova nagħmel. Irridu nifhmu li aħna l-ewwel ħaġa irridu nemmnu fil-qawwa tal-Vanġelu fih innifsu, għaliex huwa qawwa tal-kelma ta' Alla. Li aħna nsara u li nemmnu ma rridux nibżaw mill-qawwiet kulturali li huma differenti jew kontra dak li proporinna Ġesu fil-Vanġelu tiegħu. Irridu nagħmlu kif għamel San Franġisk tas-Sisi tant minn sena ilu, nerġu nsibu l-qawwa li ngħaddu mill-Vanġelu għall-ħajja u mill-ħajja l-Vanġelu. Irridu nerġu nsibu l-qawwa eżistijej fil-Vanġelu nnifsu u nemmnu li l-kelma tal-Alla possibbli ngħixuha u fil-fatt nibdew ngħixuha u nkunu xhieda aħna l-ewwel qabel kollox. San Franġisk tas-Sisi kien jenfasizza ħafna l-element tax-xhieda fil-ħajja tiegħu. L-istess kif għamel il-Papa Pawlu VI meta għamel l-eżortazzjoni apostolika Evanġeli Nunzjandi meta fis-75 kien hemm is-sinodu tal-isfijiet fuq l-evanġelizzazzjoni u wara ħarġet dat-dokument tant sabiħ u tant għadu relevanti fi żminijietna llum. Meta l-Papa Pawlu VI hemmhekk imur jgħidilna in-nies tal-lum temmen iktar ix-xhieda mill-għalliema u temmen lill-għalliema jekk huma xhieda. Ġesu nnifsu eżistiji fl-Atti tal-Apostli, kapitlu 1 vers 8, qabel ma tela s-sema u jagħti l-mandat l-Apostli, jgħidilhom intom tirċievu l-qawwa meta jiġi l-Ispiritu Santu fuqkom u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Judija, fis-Sammarija u fid-dinja kollha. Tkunu xhieda meta tirċievu l-Ispiritu Santu fuqkom. Mela, irridu aħna msejħin eżistiji l-ewwel qabel kollox ix-xhieda tal-ħajja tagħna. U dik xi ħaġa nissalmuha wkoll kemm aħna, m'hemmx għalfejn tkun persuna fejna fin fil-politika biex tinfluwenza anke ċerti deċiżjonijiet. M'hemmx għalfejn tkun xi NGO, non-governmental organization biex tkun tista' tillobbja anke ma' persuni li huma fl-awtorità. M'hemmx għalfejn tkun xi awtorità fil-Knisja, jkollok xi ministeru partikolari fil-Knisja. Inti xud bil-qawwa tal-Ispiritu Santu bil-grazzja tal-mamudija li inti rċevejt. Emmen li hemm din il-qawwa tal-mulej taħdem ġewwa fik. Biex dawn il-valuri li joħorġu mill-Vanġelu, int tkun tista' tgħixhom mhux bil-qawwa tiegħek ma bil-qawwa ta' Ġesu ħalli nuru verament, mhux b'xi sens ta' kruċjata, però b'ħafna mħabba u b'rispett lejn il-verità illi iva dak li jurina Ġesu fil-Vanġelu huwa l-aħjar. Idu kunu xhieda ta' dan kollu eżistijej. Xhieda ta' xiex, xhieda mhux ta' nfusna, xhieda mhux ta' xi ideoloġija. Il-Vanġelu mhux ideoloġija li tmur paralleli mal-Nazzizmu, paralleli mal-komuniżmu, paralleli mal-liberalizmu, paralleli mal-kapitalizmu, ma xi sistema ekonomiku oħra jew sistema politika. Le, il-Vanġelu mhuwiex ispirazzjoni ideoloġika. Il-Vanġelu huwa iżbuħija tal-persuna ta' Ġesu. Il-Vanġelu huwa aħbar tajba tfisser Kristu għax hu l-aħbar tajba fih innifsu. Il-Vanġelu huwa maħabba passjonali li Ġesu li jibda l-bniedem u juri l-verità l-bniedem u jtieħ il-qawwa li jkun bniedem vera, bniedem autentiku vera eżistijej. Allura tkunu xhieda ta' Ġesu li ma joħodix kontra l-bniedem imma ta' Ġesu li jillibera l-bniedem mid-dnub ħalli jkun jista' jgħix ta' bniedem. Kif qalilna Ġwanni Pawlu t-tieni fil-bidu li sar Papa. Iftħu qalbkom għal Kristu, tibżawx, u Benedittu 16 reġatenna dan leku meta sar Papa, għalilna Ġesu misi joħdilkom xejn imma se jżidilkom u jagħtikom lura d-dinjità tagħkom ta' bnedmin.
Allura jirdu nirrealizzaw eżisti li anka x-xhieda tagħna nisranija ma rridux impoġġu l-Kristu kontra l-bniedem, il-valuri tal-Vanġelu kontra l-bniedem, però qegħdin f'solidarjetà faqda mal-bniedem biex jgħixu vera jgħinu l-bniedem verament ikun bniedem tas-sew u jgħix il-ħajja tiegħu aħjar. Mela rridu eżisti l-ewwel ħaġa nkunu xhieda bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, xhieda ta' Ġesu, xhieda bl-eżempju tagħna, rridu nkunu xhieda wkoll dawk minna l-mulej tom din il-grazzja, xhieda anka bil-kliem tagħna, bil-predikazzjoni, bid-dialogu li aħna nagħmlu anka mal-kultura tagħna fejn anka ikollna valuri differenti. Din hija importanti ħafna eżisti li aħna bħala nsara mo speċjali minn ingħatalu l-mezzi u nagħtalu l-grazzja u nagħtalu l-possibilità li jista' anke jitkellem, jikteb, jiddialoga, jippubblika. Ma nibżawx bħala nsara u ma noqogħdux lura. Illi nitlu f'kull ambjent tal-ħajja tas-soċjetà, f'kull ambjent tal-ħajja tas-soċjetà, nenfasizza li m'hemmx qasam wieħed illi l-Knisja m'għandix tidħol fih biex twassal il-Vanġelu, biex twassal l-aħbar it-tajba, biex twassal persuna ta' Ġesu. Ma nibżawx neħtlu bħala nsara, eżisti mo speċjali intom lajċi li għandkom din is-sejħa li tqazzu d-dinja minn ġewwa. Tibżawx illi anka fil-kontinent tagħna fl-Ewropa teħtlu f'kull qasam. Per eżempju lajċi li impenjaw ruħhom fil-qasam tal-politika sabiex hemmhekk iwasslu verament valuri għal-nsara, valuri umana biex jibnu soċjetà vera ibbażata fuq il-verità tal-bniedem u ta' Alla u mhux fuq ideoloġiji oħrajn. Insara li jkunu impenjati fil-kamp tas-saħħa, fis-saħħa medika, sabiex hemmhekk iġibu verament il-valuri umani, il-valuri tad-dusija tal-ħajja, tar-rispett lejn id-dinjità tal-bniedem. Iva sistih, ma nibżawx li jkun hawn insara impenjati anka fil-kamp tas-saħħa. Insara impenjati fil-kamp tal-edukazzjoni, ħalli jkunu jistgħu jwasslu l-valuri li jibnu l-bniedem u jedukawh fil-verità, għax illum ħafna drabi nibżaw nitkellmu mill-verità, donnom jeżistu biss l-opinjonijiet, int x'taħseb inti, x'naħseb jien, int toqgħod btiegħek, jien noqgħod btiegħi. Jeżisti l-opinjoni ma mhux il-verità, allura hemm bżonn nies li jemnu fil-verità jiħtlu fil-kamp tal-edukazzjoni ħalli jwasslu u jibdlu daw ir-realtajiet minn ġewwa. Għax ħafna drabi qed jiġri aħna l-insara nirtiraw minn din ir-realtà, ninqaflu fil-Knisja, ninqaflu fil-mumenti tat-talb tagħna biss, imma ma nimpenjawx ruħna b'mod soċjali. Allura maħniex inwasslu l-Vanġelu eżistijaj biex iġib din il-bidla radikali di trasformazzjoni kulturali, soċjali, politika, ekonomika fi żmien eżistijaj. Bżonna anke nsara li jkunu impenjati fil-qasam ekonomiku sabiex il-mod li titħaddem l-ekonomija, l-valuri li jkunu inseriti fis-sistema ekonomika ma jkunx biss il-valur tal-profitt ta' min qed iħaddem, il-profitt ta' min għandu l-kumpaniji fidejh. Imma fil-profitt jinkludi wkoll mhux biss l-finanzjarju, imma il-well-being, per eżempju tal-ħaddiema fuq ix-xogħol. Li mhux tagħmel profitt ta' kosta l-inġustizzi fuq ix-xogħol, mhux tagħmel profitt ta' kosti tikser id-drittijiet tal-bniedem fuq il-post tax-xogħol. Mhux tagħmel il-profitt akkost li verament tħalli l-fqiri bati. Imma l-profitt tiegħek ikun ukoll tirrealizza li jekk il-fqir int qed tgħinu dak ukoll huwa għalih. Mhux il-ħ materjali, ma il-ħ morali, il-ħ spirituali, li iva għandna bżonn insara li jdaħlu eżisti anka din il-mentalità, attitudni ġodda ispirati mill-Vanġelu li jwaslu però biex jittieħdu deċiżjonijiet radikali u sistemi ġodda. U aħna l-insara rridu neħtlu fihom eżistijaj f'dawn l-oqsma. Ma nibżawx noqogħdu lura. L-istess għandna bżonn insara illi jkunu impenjati fid-dinja tal-isports. L-sports li għandu l-qawwa tiegħu umana, il-qawwa tiegħu sabiħa kif jien il-bniedem jiżviluppa t-talenti tiegħu, juħsib is-saħħa tiegħu, iġib ċerta għaqda anke l-isports hemm valuri sbieħ. Però ħafna drabi nsibu l-isports ukoll eżisti jitħammeġ fejtlu droga, fejtlu flus, fejtlu affarijiet bħal dawn. Għandna bżonn insara li jkunu preżenti anke fid-dinja tal-isports sabiex jippurifikawha, jneżżawha mill-ħażen u joħorġuha fi sbuħija umana u l-istorja tagħha. Per eżempju, għandna bżonn insara li jkunu impenjati fil-ġurnaliżmu. Ħalli jkunu jistgħu jagħmlu ġurnaliżmu b'valur eżistijaj, mhux biskup, mhux biex nagħmlu storja, mhux biex nagħmlu ħoss, imma biex verament inkunu nistgħu nwasslu dik li għall-verità u ngħinu l-bniedem tal-lum jirrifletti.